Eugenio Gallia, raġel ta' 56 sena, tressa l-qorti akkużat li tefa l-kelb tiegħu f'bir. Il-każ seħ nhar il-ġimgħa fl-Isla u l-pulizija intervjeniet minnu fih, tant li salvat lill-kelb. Għall-ewwel ir-raġel ammetta l-akkużi ta' moħqrija fuq l-annimali, iżda meta l-maġistrat qallu li se jibgħatu l-ħabs, bidel il-verżjoni u wieġeb mhux ħati. Ir-raġel ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali €1000. Żewġ Libjani u żagħżugħ Malti tresqu l-qorti akkużati b'ser u żamma ta' żewġ persuni kontra l-volontà tagħhom. Il-każ seħħ il-ħamis filgħodu meta tliet ħallelin daħlu f'dar ta' żewġ nisa fil-Gżira. Hemmhekk keddewhom li se jħanxrulhom onqhom u jaħarquhom ħajjin jekk jippruvaw iċemplu lill-pulizija. Il-ħallelin daħlu fil-post billi mbuttaw lil waħda min-nisa, prostituta ta' 41 sena, li x'ħin seħħ il-każ kienet fil-bib tistenna x-xogħol u ma talbu flus u droga u ftit wara ħarbu minn fuq il-post bil-flus billi użaw il-karozza ta' waħda minnhom. U ma kienu mixlija wkoll li kkaġunaw ġrieħi ta' natura ħafifa fuq waħda mill-vittmi bi-strument li jaqta' u bil-ponta u li kisru wkoll il-kundizzjonijiet ta' libertà proviżorja. L-imputati wieġbu mhux ħati għall-akkużi miġiba kontrihom u ma natawx il-ħelsien mill-arrest. Raġel li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti tresa il-qorti akkużat li fera lil maħbub tal-mara tiegħu. Il-każ seħħ il-ġimgħa wara nofsinhar meta r-raġel li ritorna d-dar mix-xogħol u sab lil martu lil maħbub tagħha fuq is-sodda. L-avukat tal-imputat qal li r-raġel aġixxa b'dak il-mod kawża tas-sitwazzjoni li kien fiha. L-akkużat ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' €5000, dan bil-kundizzjoni li jibda joqgħod għand il-ġenituri u ma jersaqx lejn martu.